L'idea li jsir kungress reġjonali f'Għawdex ġiet introdotta bl-emendi tal-istatut li approva l-Partit Laburista fl-2008. It-tema magħżula mill-Partit Laburista l-din is-sena hija Għawdex kif jixraq lil uliedna. Matul dan il-kungress se jkunu diskussi diversi temi li bħalissa huma ta' tħassib għall-Għawdxin. Fosthom il-ħolqien tax-xogħol f'Għawdex, tmexxija ħjara l-Għawdex, investiment akbar b'risq iż-żgħażagħ Għawdxin titjib fil-kwalità tal-ħajja tal-Għawdxin kif ukoll ħarsin aqwa tal-wirt Għawdxi. Lan li jitlaqa kungress reġjonali f'Għawdex u li l-istrutturi tal-Partit Laburista f'Għawdex flimkien mad-deputati, kunsilliera u attivisti tal-partit jiltaqgħu biex jiddiskutu l-politika reġjonali tal-Partit Laburista l-Għawdex. Se tkun opportunità biex l-istrutturi tal-Partit f'Għawdex jiddiskutu dak li huwa meħtieġ għall-Għawdex kif ukoll li niddiskutu anke ma' nies li huma lilin mill-istrutturi tal-partit biex naraw kif verament nistgħu ntejbu it-tmexxija u l-kwalità tal-ħajja għall-Għawdex u għall-Għawdxin. Il-Kumitat Reġjonali għall-Għawdex beda bil-preparamenti għal dan il-kungress li se jsir is-Sibt u l-Ħadd li ġej. Fl-ewwel sessjoni tas-Sibt 22 ta' Ottubru se jkunu organizzati diversi workshops u preżentazzjonijiet bil-konklużjonijiet tagħhom jiġu preżentati lill-Kungress fis-sessjoni finali tal-Ħadd. Il-qofol jintlaħaq b'diskors tal-mexxej Laburista Joseph Muscat il-Ħadd 23 ta' Ottubru.